Fl-aħħar snin is-sinifikat tal-Commonwealth kiber mhux ftit bl-impenn ta' kulħadd, dan saħħu l-Prim Ministru Joseph Muscat illi kien fit-tmexxija tal-Commonwealth fis-sentejn li għaddew waqt avveniment imtella fi New York b'mod konġunt bejn Malta u r-Renju Unit. Joseph Muscat qal li l-politiċi huma biss it-tmiem tal-katina li twassal għar-riżultati u li huma n-nies fil-komunitajiet differenti illi jagħmlu d-differenza. Il-Prim Ministru fisser kif is-sentejn li għaddew kienu karatterizzati mill-attiviżmu, speċjalment taż-żgħażagħ li jistinkaw għal bidliet pożittivi. Semma bħala eżempju l-ġlieda li saret partikolarment minn pajjiżi tal-Commonwealth sabiex il-polio ssir it-tieni marda fl-istorja illi tkun eliminata mid-dinja. Il-Prim Ministru qal li kollox jindika li l-ugwaljanza se tkun il-qofol ta' tmexxija tar-Renju Unit fis-sentejn li ġejjin. Min-naħa tagħha l-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May illi se tieħu f'idejha din ir-responsabbiltà minn Marzu li ġej, fissret dan il-mument bħala wieħed ambizzjuż li jista' jagħti spinta ġdida lill-Commonwealth. Qalet li dan ma jistax iseħħ riżultat ta' summit wieħed, imma bix-xogħol tajjeb illi twettaq fl-aħħar snin u li jrid jibqa' jkun sostnut. Tenniet li jridu jkunu l-istati membri kollha illi flimkien ikomplu r-riformi meħtieġa biex il-Commonwealth indirizza sfidi ewlenin bħal kummerċ ħieles, it-tibdil fil-klima u kwistjonijiet ġodda ta' sigurtà. Il-Prim Ministru May qalet li l-organizzazzjoni trid tibqa' relevanti għall-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini tagħha l-aktar dawk żgħar fl-età u għalhekk iż-żgħażagħ se jkunu fil-qalb taċ-ċogem illi se tittella fl-Ingilterra matul is-sena d-dieħla. Żiedet tgħid li Malta bdiet dan il-proċess importanti ta' riforma u li r-Renju Unit huwa determinat illi jmexxih il quddiem għas-snin twal li ġejjin. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm diversi rappreżentanti tal-pajjiżi tal-Commonwealth, fosthom il-President ta' Ċipru Nikos Anastasiades u s-Segretarju tal-Istat Ingliż għall-Affarijiet Barranin u l-Commonwealth Boris Johnson. Intant il-ġimgħa fil-5 ta' warnofsinhar il-Prim Ministru se jkun qed jindirizza l-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda.